Meta l-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici attenda attività biex iqassam il-premijiet lil parteċipanti tal-Karnival ta' din is-sena, kellu aħbar sabiħa x'jagħti lid-dilettanti fissrilhom kif ix-xogħol fuq il-Villaġġ tal-Karnival beda. Spjega kif diġà kienu aġġudikati s-sejħiet tal-offerti għall-eskavazzjoni u t-twaqqih tal-bini eżistenti u issa jmiss li tkun ippubblikata s-sejħa l-offerti għall-kostruzzjoni. Dan biex imbagħad ikun jista' jibda jinbena s-sit li fih se jsir il-proġett. Kif nafu irnexxinna nirpu fondi Ewropej, ġibna l-permessi kollha, għamilna relocations meħtieġa biex dak il-post Ripple Belt Vannetta jisir bħala villaġġ tal-Karnival u llum informajt dilettanti illi dan il-proġett ħajkun maqsum fi 3 tenders ewlenin, 2 minnhom diġà ħarġu ingħataw, l-aħħar wieħed fil-proċess illi jiġi awarded. Fil-mument li dak jiġi awarded, allura jibdew jaraw bajnejhom ix-xogħol on the ground miex il-qudiem. Il-Ministru Bonnici tenna kif dan il-proġett tant mistenni mid-dilettanti tal-Karnival se jgħin il-parteċipanti biex ikollhom aktar spazju minn fejn jaħdmu. Dan se jwassal ukoll biex dawk involuti flimkien mal-Ministeru jkomplu jsaħħu l-prodott kulturali u tradizzjoni tal-Karnival f'pajjiżna li ilu magħna għal diversi snin. Sodisfat b'din l-aħbar id-direttur tal-Karnival Busuttil spjega wkoll kif ħafna mid-dilettanti diġà bdew jippreparaw sew għall-Karnival tas-sajf li wkoll nistgħu ngħidu sar appuntament annwali. Ovvjament issa bdejna r-rankatura l-Karnival tas-sajf li ħajsir fil-25 sa 27 jumej ġibbaw il-ġurnata ta' Marsa Skala wkoll ħanerġgħu nagħmluh. Ovvjament uġa bdejna naħdmu fuq karnival spettakolari u sabiħ għall-Valletta 2018. Ġifieri ħajkun letteralment karnival kbir, hemm ċertu sorpriżi wkoll għall-Valletta 2018 u dan jawgura tajjeb ukoll mill-rispons kbir li għandna tal-parteċipanti li bdew u għadin jaħdmu għall-Karnival tas-sena d-dieħla.